Ma kienx deċiżjoni faċli xejn, iżda ħassejt li kelli nieħu dan il-pass anke fid-dawl tan-natura tax-xogħol tiegħi. Hekk stqarr il-Kunsillier tas-Siġġiewi Dr. Kerstin Sant meta kienet jitkellem waqt il-programm 360 dwar id-deċiżjoni tiegħu li jħalli l-kariga ta' Sindku. Dr. Sant qal li x-xogħol tiegħu bħala kirurgu tal-ortopedija fl-aħħar xhur żdied b'mod sostanzjali, tant li ħass li ma stax jibqa' jaqdi l-irwol bħala Sindku tas-Siġġiewi. Inħossi li ma stajtx nibqa' nagħti il-focus kollu tiegħi anka meta tqis li l-xogħol tiegħi qed jieħodli ħafna mill-focus tiegħi. Huwa xogħol stressanti wkoll, jiġifieri anke fis-sala tal-operazzjonijiet jiġifieri tiffoka u dan mal-Kunsill inħoss li dik kienet l-aħjar deċiżjoni. Min-naħa tiegħu is-Sindku ġdid ta' Siġġiewi Dominic Grek faħħar il-kuraġġ li Dr. Sant wera meta ġie biex jieħu din id-deċiżjoni, dan filwaqt li sellem il-ħidma li huwa għamel fl-aħħar sena bħala Sindku. Ammirajt il-kuraġġ u responsabilità li Kerstin u anke wkoll tajjeb insemmi wkoll il-Viċi Sindku Rodjan Ħaber li kellna jiem ħanajtek li kienu ta' challenge għalina, rridu jittieħdu deċiżjonijiet kbar u hawnhekk nerġa' ngħidha pubblika anke wkoll nirringrazzja l-Kerstin għas-servizz siewi u kultant anke wkoll b'mod umli dik xi ħaġa li namira ħafna fih illi serva propju fl-ispirtu ta' din il-kariga tul din l-aħħar sena. Waqt il-programm, iż-żewġ kunsilliera tkellmu dwar ħidmet il-Kunsill tas-Siġġiewi maġġoranza Laburista, ħidma li diġà bdiet tagħti l-frott tagħha.